rapport li kien imressaq minn membru tal-Parlament Ewropew Portugiża mill-Partit tas-Soċjalisti li kien bażikament jgħid li l-abort huwa dritt ma rnexxilux jgħaddi mill-plenarja. Il-Partit Popolari Ewropew min-naħa tiegħu li huwa vot li intrebaħ fl-aħħar mill-aħħar waqt il-vot tal-bieraħ kien qed isostni li dawn l-issues morali u etiċi għandhom ikunu drittijiet illi jagħtihom jekk irid l-Istat u m'għandux tkun l-Unjoni Ewropea li timponi l-abort fuq iċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Jiena kont nistenna li kull membru tal-Parlament Ewropew Malti, speċjalment għaliex aħna sitta biss qegħdin dan il-Parlament, konna l-ewwel net inkunu preżenti għal-vot u t-tieni net nivvutaw favur li xi ħaġa bħal din titħalla fidejn il-Maltin biex jiddeċidu jekk l-abort huwiex se jissejjaħ dritt jew le. Wieħed irid jara wkoll il-vot se tantilef faċilment għaliex kull ma kien hemm differenza ta' madwar 20 vot u allura kien iktar kruċjali li kull deputat li verament jemmen fil-ħajja kellu jkun preżenti biex jivvota favur ir-riżoluzzjoni tal-Partit Popolari Ewropew.